Għazi studenti, membri tal-istaff u ġenituri. Min qalbi nixtieq nirringrazzjakom tat-tieni term intensiv li għadna kif temmejna. Grazzi ħafna tal-isforz u l-ġenerożità tagħkom biex inkomplu nagħtu l-aħjar servizz fil-Kulleġġ St Aloysius. Aħna u noqorbu lejn il-festa tal-GEGE qed naqsam magħkom ftit riflessjonijiet bilan li bħala komunità edukattiva tal-Kulleġġ St Aloysius aħna wkoll ngħixu din il-festa b'ħafna kuraġġ u tama. Għadu kif kellna iż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna. Kienet żjara li ħallit ħafna frott. Il-Papa tkellem dwar l-aħjar kwalitajiet tagħna l-Maltin, fosthom tal-ospitalità tagħna. Fl-istess ħin stedinna biex naħdmu kontra l-korruzzjoni. Naħirbu r-reba u nibżgħu għall-ambjent. Nipproteġu il-ħajja umana u fuq kollox biex nilqgħu fostna lill-immigranti li ħallu pajjiżhom minħabba l-gwerra jew sitwazzjonijiet ta' persekuzzjoni u diskriminazzjoni. Kif rajtu intom stess, ir-refuġjati huma wisq għall-qalb Papa Franġisku. Inħeġġiġkom biex terġgħu taqraw id-diskorsi li jagħmel il-Papa matul iż-żjara tiegħu f'Malta. Issibuhom kollha fuq il-website tal-Vatikan www.vatican.va. Fihom x'tomod sew. Għamilna sew li fraħna u l-qajna tajjeb ħafna lill-Papa. Issa rridu mpoġġu fil-prattika dak li qed jgħidilna. Nixtieq ningħaqdu mal-Papa Franġisku fit-talbu l-ħidma tagħna għall-paċi fid-dinja u b'mod partikolari għall-paċi fl-Ukrajna. Hija sitwazzjoni diffiċli li qed taffettwa lid-dinja kollha. Nitolbu lill-Kristu xoxt li rebaħ fuq il-mewt u d-dnub biex jirbaħ fuq din it-tbatija bla bżonn li qed teqret lil ħafna persuni u familji innoċenti. Nagħmlu tajjeb li nibqgħu nieħdu ħsieb xulxin. Il-pandemija għadha ma spiċċaċ u għad fadal diversi każijiet pożittivi fl-iskejjel f'pajjiżna. Ser nagħtukom indikazzjonijiet dwar il-miżuri li ser nadottaw fil-kulleġġ qabel ma nibdew it-tielet term fil-25 ta' April. Nieħdu gost narawkom għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' tridwu tal-Għid li ser niċċelebraw fil-Kulleġġ St Aloysius. Issibu d-dettalji fuq il-website u l-Facebook tagħna. L-Għid it-tajjeb lilkom u lill-familji tagħkom.